It-tnieda l-ġimgħa li għaddiet u għalkemm l-applikazzjonijiet għadhom ma nfetħux, il-pjan tal-Partit Laburista biex jattira iżjed nisa lejn il-politika diġà kellu rispons qawwi. Waqt il-programm NISTAQSU l-membru parlamentari Ewropew Miriam Dalli li ġiet inkarigata mill-Prim Ministru Muscat biex tmexxi l-proġett Lead stqarret li kienu bosta n-nisa li resqu l-qudiem biex jibdew jagħtu kontribut fil-politika. Għaliex aħna l-applikazzjonijiet għadna ma ftaħnihomx. Il-pjan tagħna huwa li l-applikazzjonijiet għal dawk li huma interessati niftuhom fl-aħħar ġimgħa ta' Awwissu. Però nista' ngħidlek li jiena diġà irċivejt ma' 26 persuna li kellmuni li huma interessati li batuli id-dettalji u s-CVs tagħhom. Jiġifieri l-interess qiegħed hemm. Maħniex nattiraw tfajliet żgħar biss, maħniex nattiraw nisa li għandhom it-tfal żgħar biss jew nisa li huma akbar. Għanna sissa range minn tfajliet ta' 16 sena sa minn għandu qrib is-60 sena. Nisa minn kull sfera tas-soċjetà, qalet Miriam Dalli, buħud huma ommijiet. Rċivejt emails fosthom ta' nisa u qed niftakar waħda minnhom bħalissa li xbaqat impressjonata f'moħħi, għalt li għandi żewġ tfal, dejjem ħassejt li għandu noqgħod paslura minħabba tfal, għalt li ma issa qed inħoss li l-Partit Laburista qed jgħidilna verament għandu bżonna u lest jinvesti fina. U hija waħda minn dawk in-nies li interessata resqet il-qudiem, iltqajt magħha u hija waħda minn dawk in-nies li verament interessati. U jiena ċerta li din mhijiex każ uniku. Għalhekk il-programm se jkun qed joffri s-servizzi neċessarji għal dawn in-nisa, fosthom servizz ta' ħarsien ta' tfal waqt it-taħriġ u waqt l-attivitajiet politiċi. Fuq kollox, l-għan ewlieni tal-pjan Lead u li jattira lejn il-politika nisa b'ambizzjoni li però sal-lum kienu joqogħdu lura. Nisa li forsi kien hemm min qalilhom li mhumiex kapaċi u nisa li jridu jrabbu iżjed konfidenza. Aħna rridu li jkollna pjan maħsub fejn matul is-snin li ġejjin, fil-fatt se nibdew minn Ottubru li ġej, inkunu qegħdin we are roping in, nattiraw lejn il-Partit Laburista, nies li forsi kienu involuti xi darba fil-politika, nies li huma mħajrin lejn il-politika, nies li forsi sissa għataw qalbhom kompletament milli jersqu lejn il-politika. Imma li għandhom l-ambizzjoni, imma għandhom bżonn dik l-imbuttatura biex verament jimxu l-qoddim. Dan wara kollox, jekk inti persuna toffrila l-appoġġ u jekk inti persuna tigwida, jiena nemmen li dawk li verament tkun tinteressom il-politika jistgħu fir-realtà jidħlu jsiru jħobbu l-politika u eventwalment ikunu politiċi wkoll.